Huwa department li jagħti ħafna servizzi lill-staff ieħor, allura jekk huwa hawnhekk tagħtu erba' servizzi, jekk huwa medical photography, ħanibdu ritratti ta' pazjenti biex it-tabib il-konsulent ikun jista' iqabbel u wara treatment. Jekk hu video wkoll nifhimew il-pazjent u tkun tista' tara tqabbel anke hu jimxi jew il-motions li qed jagħmel titqabbilhom. Li nixtieq nenfasizza ħafna ma' fuqha hi li ma jmux jaħseb il-pubbliku li jidħlu hemmhekk u nkunu mitrattinna ma jafu. Għandi strict policy ta' consent fejn pazjent nispjegalu għalfejn qed jiġi ħejħdu għandu ritratt avol li nispjegalu tabib jiena nispjegalu u ngħidulu wkoll se nagħmlu b'ritratti. Hemm min jaċċetta biex tagħmlu ritratti biss għal medical case notes tiegħu, hemm min jaċċetta li nispettilu tużawhom biex tal-mod użawhom ukoll u dak użawhom fil-każhom. Un bat jemmu kol min jaċċetta li għakka nipublikawu fiġeris, daka konsent ikta għawija, għax dibda bajtina dik il-konsent, ma sa siġi mid-dron, fissa se kienġi publikat fiġeris, jow fiktif, bieħna t-tuħet, għallura u mimek it-extremis, għadu jek mux ċert, intuħ ċans jaxseba, un bat għawru l-tħat. Jek jek tiva u wara jilin għale, jġi distrojt mill-la u l-fajl. Is-servizz ieħor kif ħajtu għata graphic design u printing, graphic design biex aħna nagħmlu leaflets information għall-pazjent, allura jiġi pereżempju fiżioterapist jew xi nersi speċjalizzati jgħidu nisma' aħna biex inkunu staw nittrittjaw il-pazjent irridu nagħtu ħitta informazzjoni allura u matura text aħna nedizzjawh, niddiżinjawh, nibdu mitratti u anke nipprintjawh hawnhekk in-house u joħroġ lest in-house. U s-servizz tiegħu kif ħajtu ta' video conferencing li jintuża għal kull professjoni biex naqdu mastarijiet oħra ma' università oħra ikun hemm lectures għaddejjin tevitalhom li jsifu biex jaraw dan lectures għandhom il-faċilità li jużdu mill-word għat-tawsija biss hawnhekk u reġgħu komplu fix-xogħol il-benettif tagħhom. U jżommu up to date sekk jiġu ma jinċinx bil-barra. U kol tista tintuża għalkemm qatt ma ntużatu ma tista' tintuża wkoll li jista' jiġi pazjent hawnhekk u jsir konsulta jekk hemm bżonn ndawru kamra fuq il-pazjent u konsulta ma konsulent barra biex jaħda ma tista' qatt ma ntużat hekk l-aspett. Daw kien inaċċell servizz kollha. Il-linkja ma' servizz li rajna fuq. Il-linkja nista' l-linkja ma' sptar, infatti next week kien hemm kwiri kussessi l taba, tal-linkja ma' sptar biżibju ma' Great Ormond Street, u jista' jiġi tifel hawnhekk u konsulent in-naħa l-oħra nifoka fuq bil-video kamra u jara eżatt xi kiċi. Tista' ssir, jekk jiddeċidu kosa ta' Malta, tista' ssir. Issemmi li flok il-tobba li tluqa ti tagħi tal-mu li għodu jutru fi t-tieta u għadu operazzjoni. L-evaluazzjoni tal-pazjenti biex naraw jibbenefikawx minn tip ta' operazzjoni
Quando rido, no, mi dottore ha avuto lì con il challenge. Allora mi sono mamma, mi esaminavo il tuo bel videocamera, un bel cifre, un flare, cifre in tre con Steve, con il team super moto, con il possibile odore. Quando ero dentro la medicina, mi ha già fermato la carta. U differenza di naraw għalina t-komunikazzjoni jekk komi xaj benefika u tip ta' operazzjoni u le. Allura jgħataw.